Proprjetà pubblika li bħalissa tinsab taħt ir-responsabilità tal-Awtorità tal-Artijiet ġiet trasferita lill-Aġenzija Servizzi tal-Qorti biex isservi bħala sede tal-qorti kummerċjali. Il-proprjetà tinsab fi triq Melita Kantuniera ma' triq id-dejqa fil-belt tefa ta' Ġeblabot mill-Qorti Ċentrali. Permezz ta' trasferiment l-Aġenzija Servizzi tal-Qorti se jkollha proprjetà pubblika oħra biex tintuża l-amministrazzjoni aħjar tal-Ġustizzja. L-iffirmar ta' trasferiment tal-binja kien presedut mill-Ministru għall-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard. Bħalissa il-proċess parlamentari għaddej fejn tela sal-istadju ta' kumitat imma qed nassiguraw ukoll li naraw li jsir ix-xogħol marbut mal-investiment neċessarju fl-infrastruttura. Din id-darba l-infrastruttura fiżika is-sede li se tkun qed tospita dik li jaħad tkun il-qorti kummerċjali ġdida f'pajjiżna fi proċess ta' speċjalizzazzjoni li għaddej minnu s-settur tal-ġustizzja. Il-Ministru Attard qal li bħal riformi oħra mwettqa inkluż dik tal-inkjesti maġisterjali qed tintuża strateġija simili, investiment fir-riżorsi umani, bidliet leġislattivi u infrastruttura moderna. Żied li dan l-istess mod se jintuża fuq smoħra, inkluż fir-riforma tal-Qorti tal-Familja. Il-Ministru għall-Kultura, Artijiet u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li waħda mid-dmirijiet l-iktar importanti tal-Awtorità tal-Artijiet hija li tamministra l-art tal-poplu b'mod tajjeb u għaqli. U fil-fema tiegħi m'hemmx mod iktar tajjeb u għaqli li tamministra l-art pubblika milli tagħti binja li qiegħda fiċ-ċentru tal-belt lill-Aġenzija tas-Servizz tal-Qorti biex tkun tista' mbagħad tibni ġo din il-binja qorti kummerċjali. Din il-qorti se tippermetti smih iktar effiċjenti u kompetenti ta' kawżi relatati mal-kummerċ. Dan apparti li se tkompli tejjeb l-attrazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni ta' investiment. Il-qorti se tkun ukoll strument kruċjali ta' appoġġ għas-setturi strateġiċi bħal marittimu, l-avjazzjoni, l-proprjetà intellettwali u l-kumpaniji. Se tkun ukoll mamra bawli moderni, teknoloġiji avvanzati u spazji adegwati għal professjonisti.